Waqt li żar il-Freshers Week fil-kampus tal-Università ta' Malta f'Tal-Qroq, il-Prim Ministru Roberta Bela iltaqa' ma' bosta studenti u rappreżentanti tal-għaqdiet studenteski li laqgħu lill-istudenti fuq l-istenz armati fil-bidu ta' sena akkademika oħra. Il-Prim Ministru nnota l-ħidma li ssir mill-għaqdiet u ħeġġiġhom favur attiviżmu li jagħmel il-ġid fil-komunità. Ħeġġeġ ukoll iż-żgħażagħ u lil dawk li qed jistudjaw biex ikunu katalisti tal-prijoritajiet il-ġodda li għandu pajjiżna fosthom il-qalbiet ambjentali u diġitali. Għalli l-opportunitajiet li qed jinħolqu f'pajjiżna u li jagħtu kwalità ta' ħajja aħjar qegħdin hemm għall-istudenti Maltin u Għawċin. B'ħidmietna qed nagħtu direzzjoni li nsaħħu l-istibendji f'korsijiet u foqsma meħtieġa għall pajjiż u li jagħtu karrieri ta' kwalità żgħażagħ tagħna, saħaq il-Prim Ministru Roberta Bela f'laqgħat sbieħ li kellu mal-istudenti fl-Università. F'din is-sena akkademika fl-Università komplew jiżdiedu iżjed korsijiet u daħlu 4,900 student ġdid. Minn dawn 2,700 daħlu għal korsijiet ta' baċċellerat jew diplomi filwaqt li 1,500 student bdew jistudjaw f'kors ta' wara l-baċċellerat bħal pereżempju f'korsijiet fl-livell ta' maġisteru jew dottorat. B'kollox f'din is-sena akkademika hemm 12,400 student jistudjaw għal kważi 1,000 kors offrut mill-akkademiċi fl-Università ta' Malta. Jakkumpanjaw lill-Prim Ministru Roberta Bela fi żjara kien hemm il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima, id-Deputata Laburista Cressida Gallia, ir-Rettur tal-Università ta' Malta l-Professur Alfred J. Vella u l-President tal-Kunsill Studenti Universitarji il-KSU Jeremy Mifsud Bonnici.